Ir-reazzjoni tagħna, ir-reazzjoni tagħna l-ewwel qed naraw ir-reazzjonijiet li ħirġin l-ewwel, reazzjonijiet minn ġimgħat ta' tajjir, insulti, tmaqdir, ta' ħsara kbira li saret lill-pulizija u lill-image tal-korp. Qed naraw naqra reazzjonijiet ta' nies illi l-ewwel maqdruna wajruna u issabelaw il-sinhom. Hemm min kellu d-deċenza almenu jgħid proset għalkemm baqa' ħafna qatt xi sit ta' investigazzjoni, eċetera. Right, imma u qed naraw ukoll issa aħna nies li xorta għandhom il-wiċċ li jmaqdru u li jgħajru. Rajna anke ħafna esperti jridu jitkellmu f'daqqa waħda fuq il-medja anke li kienu jew mexxu l-pulizija u fil-pulizija x'solvew huma fil-passat. Hemm tmaqdir dal-pajjiż aħna malaj nieħdu l-ewwel aħna maħna nafu xi ġifieri għax morna anke wara il-każ eżatti aħna kellna l-ewwel konferenza tagħna anke aħna fil-Eurocop aħna fl-ikbar konfederazzjoni polizjeska dħalna fiha u l-image li tawna il-medja eċetera eċetera, rajna ħafna kritika ta' nies li kważi tiġibu Malta aħna ġabbuna nidru isna hekk xi pajjiż tat-tielet dinja li kulħadd jagħti u joqtol fit-toroq kien nies anke membri anke pulizija barranija ngħidu spara ġo pajjiżek x'għandek inti xi tgħid lilna jien nisfidak ejja issa ġo pajjiżi oħroġ barra u għajdli mur fejn trid mur u għajdlek mhux sejf f'pajjiżek ma nistax nagħmilha. Kif tittajdu, x'iridu jgħidu dan nies, kulħadd irid jitkellem u jpappat fil-vojt. Ma hawnx imkien ġenna tal-art, però f'dejn il-pajjiżi ora ġenna tal-art. Il-Pulizija Maltija li f'proset mhux proset. Erdu ngħidu, xi darba nieħdu l-proset, qed nara wkoll anke jien issa rajt illi anke l-istitut tal-ġurnalisti ħareġ istqarrija u qed jitlob għal protezzjoni. Żgur, granti, vera, mela. Imma l-ewwel protezzjoni li nieħduha huwa l-Pulizija. Min se jipproteġikom irrid l-ewwel protezzjoni, jekk aħna mhux protetti aħna qed naqalgħu xabba kull 3 ijiem. F'ġimgħa daħlu li 6 l-istar, xiex protezzjoni, l protezzjoni aħna, kulħadd jgħajjarna u joffendina. U min għajjarna besqilna tafanna t-tadam, u jgħak aħna ninsuhom daw ġifieri issa. Għamil għedin nax taħdmu fil-skiet, u titkellmux, ma nitkellmux, minn ma jitkellmux kaward. U bla sinsla, aħna bla sinsla u kawards. Aħna l-Pulizija Maltija aħna kburin, ejja nkunu kburin bħala pulizija, għajmen għalinna wkoll, kellkom l-għajnuna tal-barranin, imma meta inti tista' taqla il-magna tal-karozza meta m'għandek biex taqlaħħa bidejk. Titla apparatu. Mela, u Spani fil-passat, meta kellna każi daqstant koro, ma ġewx esperti barranin minn Scotland Yard, eċetera, ma kien issolva xejn. Mela, tiddaħħu n-nies bejkom x'affarijiet daw tad-daħħ. Jiena nirringrazzja u niftaħar il-kulħadd, il-korp kollu, il-kull min kien involut, investigaturi, soko, forensika, anke l-pulizija li jispiċċaw fit-triq jalqu triq. Anke f'xera tad-delitt stess, mela ma jkollniex complaints, l-isma tafawna hawnhekk aħna ta' malqa billej aħna xejn, m'għandna xejn u bin-nida ġofina. Mela mhux prosa tittajdu fejn ħadd tkun taf in-nies ċertu affarijiet biex ixnaqdu aħna. Fejn jgħidulek il-proset, u aħna mhux ongoing il-ħin kollu, ix-xogħol mhux il-ħin kollu ongoing. Ir-reazzjoni tagħna, reazzjoni ta' ferħ, għax tajna risposta u għadbaqa, mela ma tbaqa fl-istess ħin ta' rabja wkollu, mela ma xed naraw min jgħajjar u joffendi u jinsulenta. Ejja ħanaħsbu issa vera, ħansaħħu l-pulizija, ħanibdew anke mill-pagi tagħna u l-kundizzjoni tax-xogħol għax miżeri, mela x'inhi? Tittaħdem inti b'paga miżera u l-kundizzjonijiet miżeri tagħna, mela minn hemm tibda ħalli jkollna vera state of the art aħna. Tina biex naħdmu, mela ma naħdmux. Mela aħna lejra tad-dinja, jiena kburi bil-Kort tal-Pulizija ta' Malta li jien nifforma parti minnu u li għal dawn l-aħħar kważi 23 sena, jiena kburi l-Pulizija u għandu jkun kburi kull membru tal-korp. Bħalma ngħidu aħna chin-up, chest out, stirati aħna l-Pulizija ta' Malta, lejra tad-dinja aħna. Kulħadd ġabna issa ma nafxiex aħna, qed jaħsbu ma nafx irid jgħidulna, mela ma jkollniex reati, jkollna average ta' 6 murders, 6 omiċidji fis-sena, u meta pajjiżi minna kollu 200 u 300. Mela ma jkollniex ma aħna din ġenna tal-art. Imma
naħdmu u nagħmlu ħilitna kollha u l-inċidenzi kollha li jkun hemm u xogħol li mhux tagħna. Għax anke prosekuzzjoni bħal biera prosekuzzjoni għadha fidej il-pulizija l-uniku pajjiż l-Ewropa. Mhux xogħol żejjed dak kollu mhux tagħna. Ejja ngħiduhom l-affarijiet issa. Għandna biex niftaħru mela biex tissuttana u tajjarna. Nirringrazzjaw ukoll l-esperti kollha barranin, nirringrazzjaw l-Armata Maltija mmexxija mill-bravu Brigadier is-Sur Jeffrey Kurmi, rajt li taw l-input tagħhom, balistika, kollu ħadd u s-servizzi mhux kulħadd. Aħna Maltin, għaw min jajjarna u jobbodna u joffendina, aħna ħudkom Maltin, qed nagħmlu ħilitna biex insommu dal-pajjiż sigur. X'jiġifieri tajjarna u toffendina, mela ma nħossuhiex aħna, mela ma nħossux. Issa kulħadd irid il-protezzjoni, ma l-ewwel aħna xi tinbagħtu aħna, mhux jiġifieri nbagħtu fiskiet, ma nbagħtu xejn fiskiet, mela aħna ġifa, aħna vili, aħna ħalna magħluq. X'jiġifieri? Mela l-affarijiet imorru hekk aħna, x'jiġifieri ħalna magħluq. Magħluq xejn għalhekk aħna l-Unjen jiena kburi nerġa' ngħid bil-Kort tal-Pulizija ta' Malta, bl-investigazzjonijiet kollha li nagħmlu bir-riżorsi tagħna limitati u kollox, viva l-Kort tal-Pulizija ta' Malta, viva l-Police Officers Union, dritt li għandna li qed insemmaw leħenna u ejja ħanħarsu l-qudiem. Grazzi lilkom tal-intervista. Grazzi.